Rapport maħruġ mir Red Cross, Red Crescent, Climate Center World, Weather Attribution u Climate Central jikkonferma li l-2023 esperjenza 26 jum ta' sħana żejda kaġun ta' tibdil fil-klima. Ir-rapport qal li fl-aħħar 12 xahar madwar 6.3 biljun ruħ bejn wieħed u ieħor 80% tal-popolazzjoni tad-dinja esperjenzaw mill-inqas 31 jum ta' dik li hija kklassifikata bħala sħana estrema. Bħala medja l-mewġ ta' sħana teħalli impatt qawwi fuq l-Asja u l-Afrika. Fl-Indja sħana estrema lejlet l-elezzjoni qatlet 77 persuna fuq medda ta' xartijien. Parti mill-kapitali ta' Delhi tirreġistra l-ogħla temperatura tal-pajjiż ta' 49.9 grad Celsius. TVM News tkellem ma' Professur Simon Borġ, l-ambaxxatur ta' Malta l-azzjoni fuq il-klima, fejn ma spjegat l-effetti li sħana tħalli fuq in-nazzjonijiet u kif dawn qed jiġu indirizzati. Mistoqsija x'qed isir f'pajjiżna biex tiġi indirizzata din l-isfida, Professur Borġ qalet li bħala membru tal-Unjoni Ewropea, Malta flimkien mal-pajjiżi Ewropej oħra huma parti mill-Green New Deal, pjan ambjentali li għandu lan li jnaqqas l-emissjonijiet. Iżda fiex jikkonsisti l-Green New Deal? Eżempji ċari huma il-bidla mill-faħam u żejt għal gas, per eżempju, il-qudiem dejjem ninvestu iktar fil-enerġija rinnovabbli biex din tieħu post anki l-enerġija ġejja mill-gas, però din mhux se ssir mill-lum għal għada, ġifieri qed naraw anki investimenti u ippjanar biex imorru anki għal imtieħen fuq il-baħar, solar energy fuq il-baħar. Pjanijiet anki fl-agrikoltura, fit-trasport, fl-iskart li jiġġeneraw ukoll emissjonijiet, ġifieri hemm pjan holistiku. Professur Borġ qalet li preżentament id-dinja tinsab f'xifer l-irdum, kif fil-waqt li għadna fil-ċans li naqsu l-livelli tal-emissjonijiet, il-limitu jinqabeż dan se jfisser ħsara ambjentali irreparabbli. Jekk mhux se nwaqfu l-użu tal-fossil fuels, ovvjament il-problema ħatibqgħu. Sfortunatament anke jekk inwaqfuhom għada, ċerta riperkussjonijiet se jibqgħu. Finalment, Professur Borġ semmit il-potenzjal tal-futur, fosthom l-enerġija nukleari, b'mod partikolari dik li ma tiġġenerax skart nukleari u li m'għandix riski ta' katastrofija ambjentali. Madankollu hija temmet tajt li dan il-proġess għadu mhux vijabbli.